Permezz ta' ftehim li ġie ffirmat bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal u l-Fondazzjoni Richmond se jiġu mejjuna persuni bi sfidi ta' saħħa mentali kroniċi. Dan permezz ta' skema msejħa Supported Housing li tagħti akkomodazzjoni affordabbli lil dawn il-persuni akkumpanjati minn servizz ta' ħaddiema soċjali li jsegwuhom. Dan il-ftehim jammonta għal investiment tal-Gvern ta' iżjed minn 208,000 euro fuq 3 snin, żieda ta' kważi 97,000 euro fuq il-ftehim li kien hemm diġà. F'dawn l-appartamenti li bħalissa jlaħqu għal 31 fis-sena u se jibqgħu jiżdiedu hemm 67 persuna b'kollaborazzjoni ma' entitajiet tal-Knisja. Dwar dan tkellmet il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, Daniela Kalleja Bitar. Jgħin nies li kieku mawx dan il-ftehim huma homeless, ġifieri nies kieku qegħdin barra fit-triq minħabba il-problema ta' saħħa mentali. Naħseb huwa ftehim li ilu issa inna f'dan il-ftehim u kiber. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Michael Falzon, spjega kif l-inklużjoni tibqa' fiċ-ċentru u l-prijorità f'ħidmet il-Gvern. Richmond Foundation naħdmu ħafna magħha ovvjament fil-qasam tas-saħħa mentali, qed naraw effettivament irdupjar tal-investimenti li nagħmlu flimkien ma' Richmond Foundation u l-għan ta' dan huwa li nżommu lin-nies li għandhom forsi sfidi mentali imma li jistgħu jgħixu fis-soċjetà. Ma' xejn nisbaħ mill-inklużjoni.